Il-membru tal-Eżekuttiv u l-eks kandidat nazzjonalista Ivan Bartolo iddefenda lill-eks kap Simon Busuttil u fetaħ il-kanuni kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija. Ivan Bartolo, esponent ewlieni tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li fl-aħħar ġimgħat ġabar biżżejjed firem ta' kunsillieri nazzjonalisti biex Adrian Delija jkun jista' jiġi sfiduċjat fil-Kunsill Ġenerali, iddefenda lil Simon Busuttil li mexxa kampanja fuq il-gidba Igrant, meta ġie allegat li l-kumpanija Igrant hija tal-Prim Ministru Martu. Meta aħna ġinna fuq tal-Igrant u fil-fatt Adrian prova jikkoreġija għax Adrian taħ parir ħażin dakinhar. Meta minna dik l-aġla, ejja nkeċċu Simon Busuttil, aħna fil-verità Simon Busuttil insejna li fl-aħħar elezzjoni fis-17 ġab 21,000 vot. U jista' jkun li weġġajna nofshom daw in-nies aħna 10,000 oħra. Fil-waqt li ddefenda lil Simon Busuttil, Ivan Bartolo ħareġ jattakka lil Adrian Delija u qal li hemm mal-10,000 votant nazzjonalist li ma vvutawx għax m'għandhomx grazzja ma' Adrian Delija bħala kap tal-partit. 10,000 għax they don't like Delija. Ivan Bartolo mar fuq ir-radju tal-Knisja fuq il-programm ta' Father Joe Borch u kien ċar li Adrian Delija għandu jirreżenja. Jiġri inti il-petizzjoni li qed tagħmel int biex titlob li Adrian Delija jirriżenja? Iva. F'aktar attakki lejn Adrian Delija, Ivan Bartolo qal li Adrian Delija weġġa lin-nies ta' Defni Karwana Galizja għax kien sejħilha biċċa blogger. Aħna weġġajna xi nies li huma n-nies ta' Defni jew li kienu huge followers ta' Defni, jista' jkun li weġġajna 10,000 ruħ. Jina naħseb iva. Għax inti ma kellekx għalfejn toħroġ u tgħidilha biċċa blogger. F'dikjarazzjoni surreali, Ivan Bartolo qal li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx fazzjonijiet. F'ġieħda alla li hemm fis-sema. Biex daw in-nies dal-ħafna paroli fil-vojt u ta' dak u tal mhux vera Father Joe il-factions, jiena qed tkellim fuq il-factions hawn ġew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.